expected Jesus born to set thy people free. From our fears and sins release us, let us find our rest in thee. Forsi waħda mill-isbaħ melodiji li għaw fid-dinja hija il-Ninth Symphony li kiteb Beethoven, li jisima propju The Symphony of Joy. Ma xek tafux imma li Beethoven meta kitibha kien għaddej minn depression, kien għaddej minn żmien vera diffiċli, kien imdejjaq ħafna u kellu wkoll problema ta' smigħ, ma setax jisma'. Imma minn dan il-bniedem li kien jidher li qiegħed ġo qar, kien qiegħed ġo triq li tagħlaq ma tinfitx, irnexxielha toħroġ melodija li għadha tinstema' fid-dinja kollha. L-istess il-Vanġelu tal-lum. Il-profeta li qiegħed jakkumpanjana fi żmien qaddis tal-Avvent, il-profeta Ġwanni l-Battista, illum ipoġġu qudiemna x'għandna nagħmlu biex din il-mixja impoġġuha fil-prattika tar-realtà. Il-Knisja illum f'dan it-tielet ħadd ngħidulu l-ħadd tal-ferħ tistidinna għall-ferħ. In-nisrani qed jistenna lil mulej mhux bħal bniedem li qata' qalbu jew bħala bniedem li hu disprat, imma bħala bniedem li l-karatteristika prinċipali fil-ħajja tagħna tkun ilena, il-ferħ, il-beatitudnijiet, il-mulej Ġesu l-ħin kollu jitkellem fuq ilena, ħenjin il-fqar fl-ispirtu, ħenjin għajnejkom li qed jaraw, ħenjin intom. Kemm nixxenqu, kemm nixtiequ u kemm nitolbu biex ikonna tikka għena fil-ħajja tagħna u kemm minħawdu il-pjaċir malena. Il-mulej illum il-qari jgħid neħħa minn fuqek il-kundanna li kellek. You can restart, you can reshape, you can remeasure your life. Din hija it-tama vera li għalija in-nisrani mhux biss jixxennaq imma li jfittex sa ma jsib. Lil Ġwanni l-Battista fil-Vanġelu llum jisaqsuh imma aħna x'għandna nagħmlu. Il-qari jgħidilna li l-poplu kien qiegħed jistenna. F'dawn il-ħdud kollha l-attitudni prinċipali kienet ir-raqda, stenna xi ħaġa, ara li żmien ta' ħajtek ma timliħx biss bit-baħrit, imma kun kapaċi tistenna. U Ġwanni l-Battista jgħid li biex tistenna tkun kapaċi tixxerja taqsam dak li għandek mal-oħrajn. Illum qed nitalmu nagħlmu l-itfal li sharing is caring. Ġwanni l-Battista jgħid kun ġust, tieħux dak li mhux tiegħek, kun ġust li sar don li vera huwa diffiċli fil-ħajja tal-lum, il-ġustizzja, ħu dak li hu tiegħek u li mhux tiegħek iżommux. U t-tielet ħaġa jgħid ikkuntenta b'dak li għandek. Waħda mir-realtajiet kbar fil-ħajja tagħna li għalina ħafna drabi hija diffiċli ħafna li nsibu lena fejn qegħdin. Aħna dejjem noħolmu għena x'imkien ieħor, meta jikbru tfal, meta jiżżewġu tfal, meta naqta d-dejn, meta noħroġ bil-pensjoni, meta jkolli l-flus, meta nirranġa d-dar, kemm hi diffiċli tikkuntenta bir-realtà li għandek. Kemm hi diffiċli li b'dak li għandek inti tirringrazzja lil mulej. F'waħda mill-iktar għanjiet li jgħinuni fil-ħajja tiegħi titkanta propju mill-lut fil-lejl tad-deżert. Din l-anja tibda li kieku ħariġna mill-Eġittu kien ikun biżżejjed għalina. Ma mhux biss ħariġna mill-Eġittu, ma mbagħad qasminna l-baħar kien ikun biżżejjed, dajjenu. U li kieku aħna mbattana l-ħobs fid-deżert biżżejjed. Imma mbagħad da baqajtina. Imma kull darba dik l-anja tibda billi l-bniedem jirrealizza li jekk jiena b'saħħti ġa biżżejjed, jekk jiena qomt hija biżżejjed, jekk jiena għandi x'niekol hija biżżejjed. Ilena tiġi meta jiena nnaqqas ħafna l-expectations tiegħi. U lena tiġi vera meta jien naċċetta r-rigali li Alla jagħtini bħala rigal.
mhux bħala pretensjoni, bħala dritt. Ġwanni l-Battista huwa l-bniedem liberu. Il-bniedem li għandu l-libertà li mhux kontrollat la mill-mod kif jgħixu n-nies u laqqas bil-mod kif jaħsbu fuqu. Jgħidilna li mhux hu l-Messija, jaf min hu, jien minix il-Messija, jien minix Elija, jiena jgħid Ġwanni l-Battista ego fone, jiena vuċi. Aħna ngħidu microphone, il-kelma hija l-istess ħaġa. Il-microphone fih innifsu ma jagħmel l-ebda ħoss, il-microphone il-qawwa tiegħu hija li jaqbad il-leħen u jwasslu f'distanzi partikolari. Ġwanni l-Battista jiddefinixxi ruħu mhux b'dak li hu imma b'dak li mhuwiex, speċjalment dil-kelma profonda li tista' tagħtina ħafna għena. Jien minix il-Messija. Ħafna minna mbagħtu għax nippruvaw nkunu l-Messija għal kulħadd. Irdu nsalvaw ir-raġel, irdu nsalvaw it-tfal, irdu nsalvaw il-business. Kemm hemm libertà meta tinduna li l-Messija mhuwiex int, ġej warajja, aqwa minni, kien qabli. Ġwanni l-Battista iħabbar tiċ. Ġwanni l-Battista li mhuwiex id-dawl, li mhux Elija, li mhux il-profeta, jgħidilna li foskom hemm wieħed li intom għadkom ma raftuhx. Fittxuh. Kunu bajnejkom miftuħa biex tarah. Dak li għandu l-arusa huwa l-arus. Iżda l-ħabib tal-arus jifraħ ħafna meta jisma' il-leħen tal-arus. Dan hu l-ferħ li bih qalbi mtliet, jeħtieġ jikberu u niċkien jien. Iż-żmien tal-avvent wieħed mill-prefazzi li nużaw aħna ngħidu li ilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġini stennietu bl-akbar għoża. U Ġwanni l-Battista ħabbru b'tifħir meta qorob u rih meta wasal. Dan il-ħadd huwa l-ħadd tal-għena. Dan il-ħadd huwa l-ħadd li jinsisti li l-istennija tagħna mhijiex fix-xejn, il-mulej ġej żgur, kun kapaċi tistennih. U nagħlaq din l-istorja vera, ġrat fil-Maċedonja. Tifel li kien imur l-iskola, missieru kien iwasslu kuljum u kien jieħu xi sija l-bogħod biex imur ix-xogħol. Fil-għaxija kien jiġi għalih, kien orfni tifel waħdu. Ġurnata partikolari, jekk min jissejjer żball fl-1984 tagħmel terremot u l-iskola fejn kien hemm it-tifel taqa'. Il-missier jitlaq jiġri minn postu. Imur ġo l-iskola u jsib diżastru. Isib li d-dar l-iskola inkisret, isib li ħafna mit-tfal kienu telqu ma t-tifel tiegħu kien jistennih dejjem fl-istess post u mar f'dak il-post li kien waqa' kollu u jgħid li sema leħen. U baqa jfittex, kważi dam jfittex fuq 30 sija. Kulħadd jgħidlu miġnun. Immuħħas li sema t-tifel jitkellem jew jgħajatlu. U fl-aħħar tela t-tifel ħaj u tela wkoll grupp ta' tfal li kienu miegħu. Għax għalkemm waqa' kollox fuqhom u ndifnu ħajjin, kienu taħt mejda u l-mejda salvathom mill-impatt tad-daqqa. U l-intervista li jiena qrajt kienet propju ma' dan it-tifel li kellu xi 12-13 sena u saqsew meta kont hemm misfel fid-dlam inti bżajt waħdek hemmhekk tistenna. U dat tifel kważi b'sorpriża kbira għal min kien qed jintervistah qallu le ma bżajtx. U dak li ċaqsej kif jista' jkun ma bżajtx meta inti kont taf li qiegħed fil-qiegħ tal-mewt. Qallu għax jien kont naf li missieri jiġi għalija. Dejjem ġi għalija. Mhux ħajjiġi għalija llum fl-iktar mument li għandi bżonnu. Dan huwa l-avvent veru. U din hija l-attitudni li kull nisrani għandu jkollu u jistenna lil mulej. Maranatha. Ejja, mulej Ġesu. From our fears and sins release us, let us find